Nsemmilkom nilqakom għal programm News.mt. Dan l-aħħar sigħat smajna ħafna dwar proġett edukattiv li mistenni jsir f'Witty Line. Smajna ħafna wkoll dwar ir-riġenerazzjoni taż-żona tal-madwar. Iżda kemm huwa meħtieġ dan il-proġett? Graziella Camilleri stħarġet dwar dan. Malta tagħna l-koll hija tema li smajnija ħafna fl-elezzjoni ġenerali u issa din naraw kif il-gvern hija jatwa. Mod partikolari bil-mod kif qed jikseb l-investiment f'pajjiżna u qed jara li jifirxu mal-pajjiż kollu, mhux l-inqas fin-naħa t'isfel ta' Malta. Meta konna qegħdin nitkellmu ma' investituri illi fi żmien li ġej ħankunu qegħdin nħabbru l-investiment tagħhom għal proġett edukattiv kbir għal pajjiżna. Tlabnihom biex minflok iħarsu lejn żoni oħra tal-pajjiż għal dan il-proġett edukattiv u tal-ħolqien tax-xogħol b'mod sostenibbli iġibuh fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna, iġibuh fis-sawt ta' pajjiżna ħalli noħolqu ix-xogħol fis-sawt kif ixraqilhom in-nies tan-naħa t'isfel. Huwa minnu li dan l-investiment iddomina l-aħbarijiet fl-aħħar sigħat. Iżda dan mhuwiex l-uniku frott tal-ħidma tal-gvern bris in-naħa t'isfel tal-pajjiż, anke jekk forsi jidher l-ikbar wieħed. Fil-fatt hemm ta' proġetti oħra li bdiet il-ħidma fuqhom u se jħallu differenza enormi fil-ħajja tan-nies, bħal proġett tal-pjanza ta' Raħal ġdid, pjazza li se tkun qed tingħata lill-pubbliku. Hija diffiċli issib funzjoni li mhux ħajmur aħjar fil-pjazza ta' Raħal ġdid. Provajna nsibu ngħidulha min ħajbati minnha. Fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ħajgawdi minnha. Ta' benefiċċju wkoll l-luq tal-Power Station tal-Marsa wara 25 sena ta' wedi jew it-tankijiet tal-fuel f'Birża Buġġa. Kolli nammetti li ma kontx nemmen kif qed diġà x'imkien ieħor illi jinsa nara il-ġurnata issir. Dana il-tankijiet inti qed ilhom diversi snin. L-impjant kienu fetħuh fl-20ijat 1920s, jiġifieri kważi 100 sena. Allura tgħid ilu kważi 100 sena xi ħaġa se tmur issa tifhem li qed nara seħħ. Li l-gvern kien se jara li jkun hemm ir-riġenerazzjoni ta' din il-parti tal-pajjiż der ċar sa mit-twaqqif tal-Kunsill Konsultattiv għar-riġenerazzjoni tan-nofsinhar ta' Malta. Iċ-ċermen tiegħu Silvio Parnis qal li mill-ewwel der li din iż-żona għandha bżonn nifs ġdid. Jien naħseb illi matul is-snin kien qed tinħass it-telqa li kien hemm fin-naħa t'isfel ta' Malta. Barra minn hekk qed tinħassu wkoll in-nuqqas ta' enerġija ekonomika fin-naħa t'isfel ta' Malta. Fl-aħħar xhur l-enerġija u l-ottimiżmu inħassu f'diversi lokalitajiet u issa jmiss lil Marsa Scala. F'Marsa Scala se ssir università b'fama internazzjonali u l-komunità tista' tgawdi minn dan l-iżvilupp li mistenni jsir b'mod sostenibbli. Is-Sindku Mario Calleja huwa ottimist. Investiment illi żgur li ħajboostja l-ekonomija ta' Marsa Scala il għaliex mill-ftit illi jiena sirt naf ukoll illi minkejja l-fatt li ħajkun hemm il-binja u anke l-metodi fejn joqogħdu dawn l-istudenti jidher ċar li mhux se jkun hemm stabbilimenti tax-xorb u tal-ikel. Allura awtomatikament inti minkejja l-fatt li forsi xi studenti jkun jistgħu jagħmlu anki l-ikel ġewwa l-appartament tagħhom, tajjeb ukoll li peress li mhux se jkun hemm differdimenti awtomatikament dawn se joħorġu u se jkunu anki jistgħu jibboostjaw in-negozji tagħna. Bekk qed naraw li l-Witty Line jissemma għal raġunijiet differenti li kien issemma lihom fl-2007 meta jingħalqet il-Germa Palace, l-akbar investiment li qatt kien hawn f'din iż-żona. Witty Line fil-fatt bħalma jaf kulħadd u mhux xejn ġdid dan l-aħħar madwar 8 snin ilu ngħalqet il-Ġerma. Alla pjuttost investiment bħal tal-Ġerma bħalu ma kien qatt u kif ingħalqet il-Ġerma inħass anki daqqa kbira fl-ekonomija ta' Isfel fejn jidħol negozju u anke turizmu. It-turisti mhux biss kienu jimlew il-lukan ta' Ġerma, imma ħafna kienu jażlu jmorru jieklu f'wieħed mir-ristoranti li jinsabu f'Witty Line. Fi żmien li l-Ġerma kienet miftuħa,
kella dejjem 500 turist kuljum. Allura dawk illum il-ġurnata forsi nbidlet fit il-trend imma dak iż-żmien sa 10 snin ilu it-trend ta' kif jibbukja turist kienet tkun pereżempju l-aktar half-board jew inkella B&B. Fl-aqwa tagħha meta mimlija kollha, il-lukanda ġerma kienet tattira sa massimu ta' 800 persuna. Meta tkun lesta l-Università tista' tattira massimu ta' 4,000 student. Terġa' tuħu r-ruħ, jerġgħu jinħolqu l-impjiegi, jerġgħu jinħolqu x-xogħol. In-nies ta' dawn l-inħawi tan-naħa t'isfel ta' Malta ikollhom ix-xogħol fl-erja tal-post jew inkella tal-madwar. Il-komunità ta' Whitty tgawdi minn aspetti oħra mhux biss dawk ekonomiċi. Għadulina nemmen li dan il-proġett huwa proġett pożittiv immens, proġett sostenibbli illa li jistajħalli ħafna ġid warah. Smajna wkoll li sa jsir ukoll pitch tal-futbol u sa titranġa wkoll il-pixxina għalhekk inti awtomatikament qed tmur mill-edukazzjoni qed ukoll tamalgama l-sports miegħu biex bekk Whitty jattiraw nġibu anke ħafna iżjed nies. Is-sindku kkumenta dwar kif jemmen li dan il-proġett se jkun wieħed li huwa ambjentalment sostenibbli għax mhux se tintmiss il-kosta tal-baħar u lanqas mhux se titħallas irsara ambjentali. Fil-fatt l-erja li hija msemmija m'hemmx eli produttivi ġifieri li hemmhekk ma tantx inħadmu. Allura awtomatikament se tagħmel ħsara l-agrikoltura. Minn hemmhekk jidher illi naħseb illi min qiegħed japplika l-proġett u anki minnaħa ta' gvern żgur iddiskutu dal-affarijiet biex bekk ma jkunx hemm din is-sara għall-ambjent għax fuq kollox għandna l-ambjent iridu neħdu ssibu. Fil-fatt tal-gvern l-ambjent ukoll huwa priorità. Nixtieq nħabbar li l-gvern ħajkun qiegħed jibda proċess li permezz tiegħu ħankunu qegħdin niftħu park nazzjonali naturali fin-naħa t'isfel tal-pajjiż ħalli bekk inkunu nistgħu nagħtu id-gawdija tal-ambjent naturali lill-familji Maltin u Għawċin anka f'din in-naħa tal-pajjiż. Din hija proposta oħra li mniet b'entużjażmu lill-Kumitat Konsultattiv dwar in-naħa t'isfel tal-pajjiż. Però mbagħad ma rridux nifqgħu hawnhekk biss. Aħna rridu naraw li din iż-żona, żona sabiħa fl-aħħar mill-aħħar, irridu naraw kif illum din iż-żona li ħafna nies iħobbu għal-mixjiet, naraw illi din iż-żona tkun żona illi fejn mhux se jkun hemm bina se jkun hemm erja kbira, f'maġġoranza kbira se jkun ħatibqa' art fertili, naraw illi nagħtu l-importanza tagħha u jien anke jien bħala chairman flimkien ma' sħabi illi nemmen illi meta tkun għaddejja l-konsultazzjoni se nkunu għaddejjin bil-proposti tagħna ta' kif se nagħtu il-ħajja l-erja li se tibqa' bejn l-Università u ta' Barkat. Fil-ġimgħat li ġejjin wieħed jistenna li ħafna jkunu qed jesprimu il-veduti tagħhom dwar dak propost u l-Gvern diġà beda l-konsultazzjoni ma' persuni li jista' jkollhom interess jew ħsibijiet interessanti dwar dak li se jsir. Anka bħala gvern li nemnu fil-konsultazzjoni, se nkoqgħdu nagħmlu konsultazzjoni pubblika man-nies ma' dawk kollha li huma interessati illi jagħtu l-idejat tagħhom dwar dan il-proġett. Proġett bħal dan bil-forsa jkollok kontroversja, proġett bħal dan bil-forsa jkollok min jaqbel u min ma jaqbilx, proġett bħal dan bil-forsa jkollok min jissuġġerixxi. Proġetti kbar dejjem joħolqu kontroversja jew dibattitu. Il-Gvern qed jitkellem dwar proġetti li huma sostenibbli fejn jinħoloq bilanċ li hu ċert u li dan il-Gvern mhux jiddejjaq jiddeċiedi u l-investiment li tiġib lejn pajjiżna se joħloq aktar impjiegi u aktar dħul lill-familji, b'mod partikolari dawk li jgħixu fin-nofsinhar ta' Malta. Min Whitty lura fl-istudio stana fil-Marsa fejn ġejna fit-tmiem ta' programm ieħor. Iżda il-programmi kollha tistgħu issibuhom permezz ta' channel tagħna fuq YouTube. Il-Kamra tal-Aħbarijiet kontinwament taġġorna il-paġna tagħha fuq Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna, kumplament tal-lejli tajjeb.